Medda ta' art viċin maħżen tal-Pulizija u skola għal persuni b'diżabilità f'Pembroke inħakmet minn nirien. Kien l-ħabta tal-erba f'nofsinhar li saru l-ewwel rapporti biex fuq il-post marru membri tal-Protezzjoni Ċivili li fis-sħana ta' l-Ankri bdew operazzjoni ta' madwar 3 sigħat sabiex jikkontrollaw in-nirien. Kellhom jevakwaw ukoll lill-istudenti ta' skola fil-viċin minħabba biża' li n-nar jinfirex għal ġol l-iskola. L-assistent direttur tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Colero spjega li l-kundizzjonijiet tat-temp għamluha faċli biex in-nirien ikomplu jitferxu li waslu anke sa fejn il-ground tal-futbol tal-Melita. Nħabba riħli kien hawn in-nar mexa li direzzjoni ta' Pembroke fejn xi abitazzjonijiet illi mbagħad kellna ndawru l-operazzjoni biex immorru nitfu dik in-naħa u baqa' niżel sal-ground tal-futbol li hawn iktar l-isfel minn hawnhekk. Colero qal li f'din l-operazzjoni taw semhom 4 uffiċjali u 20 pumpier, filwaqt li b'kollox intużaw 4 vetturi tat-tifi tan-nar. Il-vetturi tad-dipartiment bdew jimtlew fuq il-post stess minn bowsers oħra sabiex ma jintilifx ħin. Colero appella biex wieħed joqgħod attent meta jkollu xi proprjetà jew oġġetti fiċin il-kampanja, għax fin-nixfa u sħana tas-sajf dawn jistgħu jaqbdu faċilment. Fost oħrajn wieħed irid joqgħod attent għal ħġieġ u s-sigaretti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.